L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Aħwa Towmin ta' 39 sena insammu arrestati wara tresqu l-qorti akkużati bi vjolenza fuq il-ġenituri tagħhom li huma anzjani. Din ma kienx l-ewwel darba li l-aħwa li huma irġiel rifsu l-adba tal-qorti hekk kif xarilu ingħataw il-bejl fuq akkużi simili. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Omar Zammit spjegat kif l-akkużati allegatament kienu qed jitolbu l-flus lill ġenituri tagħhom sabiex isostnu il-vizzju droga. Ġie spjegat ukoll kif huma kontinwament kienu qed idejqu lill-ġenituri biex jagħtuhom il-flus u allegatament jużaw il-vjolenza fuqhom. Fost l-akkużi li ġew mixlija bihom fil-qorti hemm vjolenza kontra il-ġenituri tagħhom li kkawżawlhom biża', insulentawhom, għedduhom u li kissru il-kundizzjonijiet tal-bejl. U ma wieġbu li mhux ħatja u qalu li bħalissa jinsabu bla xogħol. Sanittant l-avukat tal-għajnuna legali talab għal ħelsi mill-arrest hekk kif qal li missierhom daħħal rapport fals għand il-pulizija biex ipattijilhom. Din it-talba sabet l-oppożizzjoni tal-prosekuzzjoni u ġiet ukoll miċħuda mill-Maġistrat Kevan Galea. Il-qorti ordnat biex ikun hemm ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-ġenituri.